Fuq il-programm NetLive il-ħamis fil-għaxija, l-inġinier Konrad Xwiera biddiskuta trasport tal-massa f'Malta, fejn beda billi sostna li ilu dawn l-aħħar 7 snin jirriċerka u jitkellem dwar l-importanza li titjieb is-sistema ta' trasport tal-massa f'pajjiżna. Xwiera b'sostna li wara li jagħmel xi żmien jgħix l-Ingilterra, realizza li minkejja li Malta kienet qed taħdem biex tkabbar it-toroq, pajjiżi oħrajn qed jaħdmu biex neħħuhom. U għalhekk u beda jagħmel riċerka li minna sab li s-sistema tal-metro tista' ssir f'Malta. Mir-riċerka li għamlet il-kumpanija tiegħu huma ħolqu rotta tal-metro li hija possibbli li ssir f'Malta li ġiet spjegata fuq NetLive stess, fejn ġie spjegat l-ewwel fażi tal-pjan. Importanti jkollok 3 punti ewlenin. Waħda li tkun sistema waħda, linja waħda tal-metro. Qegħdin narawha bħalissa iva fuq il-manifesta. Mibnija fi 3 fażijiet. L-ewwel fażi hija l-fażi ħamra li taqgħadlek il-mellieħa sal-airport, basically, u taddilek mill-mellieħa Sampal il-Bahar, Awra u Buġibba, mbagħad tmurlek Pembroke u Parcheville, wara tmurlek San Ġiljan, Taslima, mbagħad l-Università Mater Dei, mbagħad tmurlek il-Belt Raħġdid, Tarshin, Zejtun u Birżabuġa. Xwiera b'spjega li l-istazzjonijiet iridu jkunu fiċ-ċentru taż-żoni urbani biex ikunu aċċessibbli għal għaddi kbar ta' persuni. Bil-maġġoranza tagħha tkun madwar 6 sulari taħt l-art sabiex it-toroq ikunu jistgħu jingħataw lura lil karozzi tal-linja u liċ-ċiklisti li t-tieni fażi tal-pjan tat-trasport tal-massa. Il-metro ħataqqadlek jisu 70-80% ta' fej jgħixu n-nies, fej jaħdmu n-nies u fej ġu turisti, imma mbagħad il-metro tittaħdem b'sistemi oħra, sistema ta' buses, ċiklisti nis jimxulek, it's a multimodal system. Fit-tieni fażi tal-pjan huma se jaqdu l-ajruport mal-mellieħa biex bekk ir-rotta tkun forma ta' ċirku u l-passiġġieri jkunu jistgħu jiddependu fuq din il-forma ta' trasport. Mill-airport tmurlek ħall-Ormi, u mbagħad minn ħall-Ormi tmurlek l-Imrieħel, mill-Imrieħel taqgħadlek Birkikara, mbagħad tmurlek il-Mosta, mbagħad mill-Mosta Sampal il-Bahar, jisek għamilt circle line tmur jew one way jew the other way. Mbagħad mill-Mosta sal-airport 10 minuti. Minn San Pawl il-Bahar sal-airport 15 minuta jekk huma l-temp, whatever, jekk hemm heat wave, għax daw b'sistema ta' metro għandek ir-reliability. It-tielet fażi mbagħad se tkun qed taqgħad lil Malta Mawdex u jkun hemm ta' stazzjonijiet f'Għawdex stess. L-inġinier Xwiera b'spjega li mir-riċerka li jagħmlu l-ewwel fażi għandha tieħu biss 5 snin biex titlesta, iżda hemm bżonn madwar 4 snin ta' riċerka u studji qabel jibdew ix-xogħlijiet. U fir-rigward ta' spejjeż u sostna li l-istima kważi 4.5 biljun euro. Biljun minnhom ikunu biss għal Għawdex. Issemma li huma kkalkulaw ukoll ir-riski li hemm fuq il-pajjiż, inkluż il-pis ekonomiku marbut man nuqqas ta' sistema bħal din. Xwiera b'sostna li bħala pajjiż ma naffordjawx ma nagħmlux din is-sistema tal-metro għax minflok qed naħlu l-flus fuq in-nuqqas ta' produttività, spejjeż tal-pazjenti b'mard respiratorju u stress tan-nies li jidher ċar fit-traffiku. U temm jgħid li pajjiżna qed jiġġammja u rridu nkunu koraġġużi biex inbidlu r-rotta u nagħmlu din is-sistema li skont Xwiera b'memx alternattiva oħra għal Malta li fil-metro.